Il-Prim Ministru Malti Joseph Muscat il-ħamis filgħaxija kien fost numru ta' mexxejja li indirizzaw 68 sessjoni tal-Assembleja Ġenerali tal-Ġnus Magħquda iktar qabel f'ġurnata oħra impenjattiva għall-Prim Ministru fi New York u ltaqa' mal-Emir tal-Istat tal-Qatar Sheikh Tamim bin Hamad Al Thani li miegħu iddiskuta opportunitajiet li jistgħu jkunu esplorati flimkien bejn iż-żewġ naħat. Din kienet l-ewwel okkażjoni tal-Prim Ministru Joseph Muscat li jiltaqa' mal-Emir il-ġdid wara li dan ħalħatra ftit tal-ġimgħat ilu. Il-Prim Ministru Joseph Muscat akkumpanjat mill-Ministru għall-Affarijiet Barranin George Vella għalli Malta tħoss li l-investiment fil-Qatar għandu jiffoka l-aktar fil-qasam tal-enerġija, it-turiżmu u l-infrastruttura. Għal il-Qatar għandu wkoll il-possibilità li jimraħ fis-servizzi finanzjarji ta' pajjiżna li fil-futur għandu jkompli jiżviluppa u jissaħħaħ. Il-Prim Ministru Joseph Muscat u l-Emir tal-Istat tal-Qatar Sheikh Tamim bin Hamad Al Thani għamlu stedina reċiproka lil xulxin għal żjarat fiż-żewġ pajjiżi rispettivi. Aktar qabel il-Prim Ministru Malti kellu diversi laqgħat oħra fosthom mal-ogħla awtoritajiet tal-Kuwait. Iż-żewġ naħat iffirmaw ftehim fis-settur tal-avjazzjoni li għandu jsarraf titjiriet spissi bejn Malta u l-Kuwait li ma' żvilupp għandu jiffaċilita l-investiment bejn iż-żewġ pajjiżi. Il-ftehim ġie ffirmat fit-tmiem laqgħa bilaterali bejn il-Ministru għall-Affarijiet Barranin George Vella u Sabah Khalid Al-Hamad Al-Sabah, deputat Prim Ministru tal-Kuwait u Ministru tal-Affarijiet Barranin. Minn dan il-ftehim se jgawdu kumpaniji tal-ajru ewlenin bħall Air Malta, Kuwait Airways u Jazeera Airways Company. Sa dan it-tant, Joseph Muscat tkellem dwar is-suċċess ta' Malta fil-qasam tal-manutenzjoni tal-ajruplani kif tixhed il-preżenza ta' kumpaniji f'pajjiżna bħal Lufthansa Technik u SR Technik. Tard l-erba' filgħaxija d-delegazzjoni Maltija fi New York immexxija mill-Prim Ministru Joseph Muscat iltaqgħet ukoll mal-President Palestinjan Mahmoud Abbas. Il-ġimgħa l-Prim Ministru Malti se jżur is-sit fejn fil-11 ta' Settembru ta' 12-il sena ilu seħħew l-attakki ta' Twin Towers propju fi New York qabel ma s-sibt ħalli l-Istati Uniti għal żjara qasira fil-pajjiż ġar tal-Kanada. Il-Prim Ministru Joseph Muscat mistenni jasal lura Malta nhar it-tnejn wara nofsinhar.